Persuni li jbatu minn mart rari ħafna drabi jispiċċaw ibatu wkoll minn nuqqas ta' kura adegwata u f'sitwazzjonijiet ta' solitudni. Dan minħabba l-problemi fid-dijanjosi u rarità estrema tal-kundizzjoni tagħhom. Iżda grazzi għal ħidma konġunta bejn il-Gvern, il-Marigold Foundation u l-Università ta' Malta tfasslet policy li se tkun qed tindirizza l-vojt li dawn il-persuni kellhom jaffaċċjaw tul id-tbatija tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern qal li l-policy ġiet infassla fuq 6 punti prinċipali, ewlenin fosthom it-tfassil ta' reġistru ta' min ibati minn mart rari, it-taħriġ għat-tobba u l-professjonisti, id-dijanjosi u r-riċerka medika u biomedika. Qegħdin naħdmu wkoll billi ħloqna helpdesk biex pazjenti li jkollhom ħadem dal-kondizzjonijiet rari kun jistgħu jsibu l-għajnuna ta' kif jaċċessaw is-servizzi. Mix-xahar li ġej f'Marzu ħajbda jkollna konsulent li ġej minn Londra minn Great Ormond Street biex jibda jara tfal. Għax ħafna minn daw każijiet ikunu ta' tfal b'daw il-kondizzjonijiet rari. Imma mbagħad qegħdin ukoll nagħmlu l-costings tagħna biex inkunu nistgħu ndaħlu miżuri, speċjalment miżuri ta' kura, għax ħafna minn dal-mediċini jiswew ħafna u ħafna flus biex inkunu nistgħu ndaħlu l-proposti tagħna l-baġġett li ġej. Jirriżulta li f'Malta hawn madwar 20,000 persuna li tbati minn xi marda rari, b'nofshom ikunu tfal. Fil-kuntest Ewropew, l-Aġenzija Eurordis tirrappreżenta persuni li jbatu minn kundizzjonijiet rari, iżda f'pajjiżna dawn il-persuni sal-lum għadhom mhux uffiċjalment rappreżentati minn ebda grupp ta' appoġġ. F'dan id-dawl Michelle Muscat elenkat li għat-tieni sena konsekuttiva hija se tkun qed isservi bħala ambaxxatriċi tal-Eurordis f'pajjiżna. Fl-istess waqt tennit lan tal-Fondazzjoni Marigold li toħloq grupp ta' appoġġ li joffri l-wens tant meħtieġ minn dawn il-persuni. Bħalissa qegħdin niġbru dawn in-nies flimkien biex noħolqu support group għal dawn in-nies li fid-diversità tagħhom għandhom xi ħaġa komuni, li għandhom marda rari u l-marda rari m'għandhomx ma' min anke jaqsmu l-problemi tagħha, m'għandhomx ma' min jaqsmu dak il-loneliness li ġib magħha. Imma fid-diversità tagħhom qed jiġu flimkien.